jingħata bidu għall-logħob tal-futbol tal-Euro 2016 għalkemm it-tim nazzjonali Malti ma jirnexxilux jagħmilha sa dan l-istadju. Il-Maltin ikunu qed jistennew b'ħerqa dan it-turnament min iżomm mal-Italja, ma' Franza, l-Ingilterra u timijiet oħrajn. Ġejna hawnhekk biex nitkellmu man-nies biex naraw x'se jkunu qed jaraw matul dan it-turnament. Skont il-Maltin it-tim Ingliż jidher li se jkun qed javvanza sew matul il-logħob tal-Euro 2016. Iżda hekk hix passjoni jew le ma nafux. Sa tara xi ħaġa Ewropej u tieħu gost, futbol differenti minn l-oħrajn. Il-bqija m'għandix partit lif tal-Ingliżi, ma nafx kemm ħajamlu suċċess. Bħala livell x'qed tistenna ta' futbol? Biex l-aħjar li se jkun fil-Ewropa. Però inti mal-Ingliżi inti? Ingliżi. U kif? Kontom tim tajjeb dis-sena. Wara 50 sena mill-World Cup jixraq li noħduha wkoll. X'expectations għandek? Le naħseb li jiġu minn ta' quddiem, ma jgħodux, jiġu minn ta' quddiem. Jien naħseb ħajkun interessanti ħafna b'24 tim. U x'qed tistenna jekk forsi? Qed nistenna naqra logħob per każu sabiħ u bħal Belgium naħseb ħajkunu tim qawwi. Forsi taħseb timijiet mhux daqshekk kwotati jistgħu jħolqu sorpriża? Jien hekk naħseb għax kull darba jqogħdu jsemmu Ġermanja, Franza. Naħseb anki l-Ingliżi ħajkunu naqra fiha wkoll. Minħal oħra timijiet il-kbar bħal Ġermanja u Franza se jkunu qed jagħtu sfida skont dawk li tkellmu magħna. Nemmel Franza kapaċi ħafna dis-sena. Huma favoriti wkoll peress li huma l-host tal-Euro. Ma l-Ingliżi din tajbin ukoll u l-Ġermaniżi nituhom kompetizzjoni wkoll. Iltqajna ma' ġurnalisti li b'mod aktar kawt taw il-previżjonijiet tagħhom. Ovvjament kompetizzjoni kbira u kompetizzjoni segwita ħafna madwar id-dinja. Jena zomma Taljani, ġifieri nistenna għavoli dis-sena it-tim ma tantx huwa tajjeb, imma nistenna naraw x'jiġri. Eżattament qatt ma tkun tista' tkun taf, għax aħna dejjem nibdew peress li aħna nifollow ħafna Taljani, l-Ingliżi, l-Ġermanja, Spanja, dejjem nibdew nażbu li dawk se jaslu sa l-aħħar fażijiet, però ovvjament bħal kull edizzjoni dejjem ikollok xi tim illi jispikka minn oħrajn. Il-raġel jgħidilna li l-Italja sejwet u sorpriża. Il-nazzjonali jiena mat-Taljan insom. U dis-sena x'taħseb mill-Italja? L-Italjani dejjem nafhom jiena. Mmorru għall-okkażjoni. Jiġifieri tistenna mit-Taljani li jispiċċaw mal-aħħar erba'. Xi nisa iżda ma tantx jidhru li għandhom eċitament għal dan il-logħob. Ma nħobbx minix dilettanta ta'. Ġifieri ma segwux hekk jibda xi Euro jew World Cup. Raġel u t-tifel iva. U inti jekk imur x'imkien ir-raġel jara l-logħba titmur miegħu naħseb? Immur, ma mhux dilettant daqshekk laqqas tard ir-raġel. Għada bħala ħarġa mela. Eżatt. Xejn ma tara futbol? Imma ġi l-eżempju jekk sħabek morru jaraw xi logħba, naħseb spiċċat tmur magħhom jew? Immur magħhom imma ma tantx jiena interessata fuq futbol da. Fuq kollox nawguraw li ma jkun hemm ebda inċidenti seri matul dan il-logħob li jaqgħad l-Ewropa kollha. Għandna di problema ta' attenzjoni ta' terroristi, ma nippruvaw kellu bżonn ġifieri li ma jkun hemm xejn minn dak l-att.